diskutejna qabel ukoll il-General Workers Union taqbel mad-direttiva Work-Life Balance. Assolutament. Issa, xtaqna nkunu nafu, taħseb li l-Gvern għandu jaġġel il-proċess biex jimplementa? Sigurament, mela. Parti mill-proċess aħna konna tqajna mal-MP Ewropew David Casa, fejn tajna l-veduti tagħna, u pereżempju waħda minnhom kienet li x-xahar meta qed nitkellmu fuq paternity jew xahrejn, għandu jkun hemm parti minnhom li joħodhom ġenitur ieħor li mhux l-om. Għatu anki il-messaġġ li r-responsabilità tat-tfal mhumiex tal-om biss imma huma tal-ġenituri. Fil-fatt dejjem nitkellem fuq il-ġenituri. Issa d-direttiva daħlet fis-seħħ daħlet ġiet liġi, però biex tidħol fis-seħħ fil-membri stati hemm minnhom li jridu 3 snin u hemm minnhom li huma 5 snin. Jien nemmen li għandna nibdew il-proċess, fil-fatt nista' nħabbar li fl-MCSD fil-Employment Relations Board ħanibdew niddiskutuhom biex nimplementaw. U jien nemmen li m'għandniex nieħdu dak iż-żminijiet, imma għandna nibdew diskussjoni immedjati biex daw jidħlu il-caring tal-tfal, tal-adulti. Il-benefiċċji kollha naraw kif ħajtlu. Jien nemmen li daw għandhom jidħlu. Nemmen ukoll għatta kemm il-darba l-importanti li l-ħaddiem jieħdu beħlas. Però nemmen li jekk ħanerġgħu ngħidu għax l-employees ġed jgħidu li isma' daw għandhom jiġu mħallsa mill-gvern u nemmen li xorta allura ħajħallasom kulħadd. Imma naħseb li għandu jkun hemm diskussjonijiet bħal hemm il-fond għall maternità li jinqasam bejn l-employers kollha, iż-żieda tkun sinifikanti meta mifruġa fuq kulħadd biex kulħadd jibda jibbenefika. Ma jekk ngħidu li ħajħallasom il-gvern, mela dejjem qed ngħidu li qed nitfgħu kwalinkwa benefiċċju ieħor li hu intitolat għalih l-impjegat fuq ħlas tal-gvern. Meta l-profitti tal-postijiet tax-xogħol illum nafu li żdiedu anke mill-istatistika toħroġ u jekk verament qed japprezzaw il-ħidma li qed jagħmlu l-impjegati, l-employers m'għandhomx ikollhom problema biex iħallsu biex anki jimmotivaw iktar ħaddiema li jibqgħu fid-dinja tax-xogħol. U tixtieq tara miżuri oħra pereżempju nafu the right to disconnect. Tajjeb ħafna li semmejt li dal-punt, Ivan naqblu fil-fatt anke bħala Workers Union kull budget irresqu diversi miżuri, pereżempju irressaqna il-miżura dwar il-medical leave għal persuni li jkunu għaddew mit-trauma ta' kanser. U allura bdejna ngħidu isma' daw għandhom jingħataw għajnuna addizzjonali li speċjali biex ikunu jistgħu wara jieħdu l-kura meħtieġa biex ma jitilqux mill-post tax-xogħol u ma żidlux iżjed problemi. L-istess għamilna dil-ġimgħa ntqajna mal-MP kandidat għall-Ewropa u għall-elezzjoni tal-Ewropa Alex Aġus Saliba fejn da diskutejna u għadna nagħmlu kampanja ir-Right to Disconnect. Iva, illum il-ġurnata qegħdin naraw ħafna nies dwar l-istess integrazzjoni tal-ħajja u x-xogħol qed issir ħaġa waħda li ħafna nies qed jibqgħu għaddejjin u qed ikollna f'diversi postijiet tax-xogħol li qed ikollna burnouts ta' persuni. Bħala Workers Union nidejna wkoll kampanja u policy tagħna, naħseb l-ewwel trade union li għandna policy dwar il-mental health u anki bħala uffiċjali qegħdin nieħdu courses biex nitalmu xi tfisser u x'qed iwassal. U parti minn din il-kampanja huwa right to disconnect li inti f'ħin tieqaf u tajt issa dan huwa l-ħin tal-familja mingħajr ma jkollok obbligi li tirrispondi emails, li tirrispondi mobiles, li tara affarijiet, tara messaġġi imma dak id-dedikat għall-familja biex inti saħħaħ saħħtek ma tinħaraqx inti u ma taffettwax il-familja tiegħek. Għax finalment jekk jiena qed inbagħti minn depressjoni jew qed inħossni burned out, mhux biss il-post tax-xogħol ħajbati, imma il-familja tiegħi ħadbati miegħi li m'għandux ikun. Ġifieri hija l-kampanja tar Right to Disconnect naqblu magħha u ressaqna proposta qegħdin naħsbu jekk għandniex irresqu proposta għall-Parlament jew niddiskutu mal-Onorevoli fil-fattija taqbel Helena Dalli kelmitna fuqha u għaltinna li taqbel ma dan il-prinċipju kif ħan immuvjaw forward u biex nagħmlu barrek ħan intaqgħu wkoll mal-music il-ġimgħa d-dieħla biex din l-idea iktar nifformulaw għandu għalha biex naraw kif ħammexxuha biex kull ħaddiem ikollu il-dritt tar-right to disconnect.